Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ma ħax pożizzjoni dwar il-ftehim li laħaq il-Gvern ma' kumpanija Ċiniża li tinvesti 320 miljun euro fl-Malta. Huwa prematur f'dan l-istadju illi wieħed jikkummenta. Iżda l-President tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Anne Fenech tkellmet differenti. Li entità Maltija ikolla joint venture li jkun hemm parteċipazzjoni ta' nies li jistgħu add value u jħallsu għal dak il-shareholding, jiena il-prinċipju tiegħu assolutament ma narax ħażin u naħseb ħadd ma jista' jara ħażin il-prinċipju. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien qal li ma jħossux komdu b'subajn iċ-Ċiniżi fuq is-switch tal-Malta. Jien m'iniex komdu illi bħal pajjiż bħal Ċina ikollha subajja fuq is-switch tad-dawl tagħna. One News staqsa lil Fenech dwar din id-dikjarazzjoni, iżda qalet li qatt ma semet il-Simon Busuttil jgħaddi dan il-kumment. Imma fl-istess nifs qalet li Busuttil għadda dan il-kumment ftit tax-xhur ilu. Jiena laqas ma smajtux dak il-komment ngħidlek il-verità, ġifieri I have to take your word for it li qalek. Naturalment dak naħseb jiena kien kumment li huwa għamel xhur ilu. Sena ilu l-President tal-Kumitat tal-Eżekuttiv kienet qalet li ma jeżistux vapuri tal-LNG jew jeżistu ftit. Iżda hi ċaħdet għal kollox din id-dikjarazzjoni. Għaliex qatt u qatt ma ħadd qal li m'hawnx vapuri li jġorru l-LNG. Dik hija ereżija kbira. Sa dan it-tant waqt konferenza tal-aħbarijiet One News saqsa l-kandidata nazzjonalista dwar x'kien il-pjan tal-Partit Nazzjonalista biex iraħħas il-kontijiet tad-dawl l-ilma u taffi mid-dejn li għandha l-Korporazzjoni Malta. Bil-kandidata nazzjonalista Teris Komodini Kakija tgħid li l-pjan kien permezz tal-Interconnector, proġett li biex isir jieħu ferm iktar fit-tul. Interconnector naħseb li dana kien diġà kwistjoni li tekkiljajn anka fil-kampanja l-elezzjoni ġenerali, kienu wkoll ġew imħabbra il-persentaġġi ta' traħis